F'dibattitu bejn iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista wara riżenja oħra, dik tar-raba kap tal-Oppożizzjoni fit-12 sena spikka l-ġdied il-botti u l-gideb anke fuq l-iktar affarijiet bażiċi bħal pereżempju dwar min kiseb l-aktar voti f'Għawdex. Dan wara li din il-ġimgħa spiċċaw jimplikaw min ġab l-aktar firem għan-nomini. F'dak li dwaru l-Partit Nazzjonalista kellu jagħmel U-turn għax qatt mar id-dibattitu ma kien kostret jagħmlu wara kritika qawwija fosthom mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin u minn barra minn Malta, anke mill-akbar organizzazzjoni tas-sigurtà u l-kooperazzjoni ekonomika fl-Ewropa, l-OSCE, assistejna għal siegħa u nofs programm immexxi minn Done Borg fejn ħlief ġdid fuq ġdid u dwar min rebaħ Għawdex kważi ma smajniex. Elix Borg beda l-interventi tiegħu jiftaħar li Għawdex issa ġabu tal-Partit Nazzjonalista biex ikompli fuq dak li għal qabel li jrid ipinġi l-mappa blu hawn ikkoreġih għall-ewwel darba derija. Irrid nirremarka fuq li qal il-ħabib tiegħi però illi Għawdex fl-aħħar snin dejjem irbaħna fl-aħħar elezzjoni aħna kellna diffikultà kbira fuq Għawdex ukoll fejn telgħu fil-fatt 3 ministri, jiġifieri mhuwiex korrett illi naraw l-elezzjoni ġenerali li għaddiet illi aħna ngħidu illi fir-realtà irbaħna għax ma rbaħniex. Elix Borg saħaq li fi żmienu l-Partit Nazzjonalista rebaħ Għawdex. Għawdex, il-Partit Nazzjonalista dejjem rebaħ kontra l-Partit Laburista f'dawn l-aħħar snin kemm ilni anke fil-Parlament Malti. Kien hawn iderija ma felaħx iżjed ta' tajjira fuq it-televiżjoni lil Borg qallu li meta ħareġ Borg għall-elezzjoni, il-Partit Nazzjonalista sofra l-akbar telf elettorali f'70 sena. Imma raġa' oġbu l-ħabib tiegħi isemmi lil Għawdex. Meta kontestajt inti Elix f'Għawdex, kienet l-ikbar telfa elettorali tal-Partit Nazzjonalista minn 1955 sal-lum. Il-Labor ġab 55% u il-PN ġab 41%. Iġu ma nistawx nibqgħu ngħidu l-irbaħna. Iż-żewġ kandidati botti fin lejn xulxin spiċċaw anki jġildu fuq il-politika tagħhom stess li jridu jaddottaw kemm il-darba jmexxu l-partit. Tant li wieħed qal li se jiġġieled u l-ieħor qal li ma jridx ikun ġellied. U iwa rridu niġġieldu l-gvern u ngħid irridu niġġieldu. Illum għandna bżonn kap illi jkun fighter. Però jien nemmen illi għandna bżonn il-kuntrarju ta' hekk. Iż-żewġ kandidati għadu lura milli jsemmu lil Bernard Grech li rriżenja f'Ġunju li għadda wara li sal-ġimgħa qabel għal il-Partit Laburista qed ixerreġni li se jirreżenja riżenja li fil-fatt seħħet ftit tal-jiem wara.